Ejjew nippreparaw l-qalb tagħna biex nieħdu sehem minn din l-ikla tal-mulej. Il-maħfra li Alla l-Missier jagħti lil dawk kollha li jindmu mid-nubietom u jemmnu f'Ġesu fis-sagrifiċċju sostituzzjonarju tiegħu mhix kollox. Sabiħa u kif. Bżonn juża l-maħfra indispensabbli. U ħadd żgur ma jista' jsalva u jara wiċċ Alla jekk ma jindnibx minn nubietu. Però il-maħfra m'għandix tkun tmiem fiha nfisha. Il-maħfra jmissa tkun mezz għal tmiem. U x'inhu tmiem tal-maħfra? Għal xiex taħsbu li l-maħfra suppost twassal? Immaġinaw żewġ stampi. L-ewwel stampa raġel fuq naħa, mara fuq naħa oħra u ħajt kbir bejniethom qed jifridhom. Immaġinaw it-tieni stampa. L-istess raġel fuq naħa, mara fuq naħa oħra u l-ħajta bejniethom imneħħi, imwaqqa permezz tal-maħfra. Jonqos xi ħaġa x'taħsbu? Sħiħa l-istampa jew le? Jew jonqos xi stampa oħra? Jonqos it-tielet stampa, ir-raġel u l-mara manqin flimkien. U fil-fatt l-iskop, lan, it-tmiem tal-maħfra huwa ir-rikonċiljazzjoni, il-bidu ta' relazzjoni ġdida ma' Alla. Alla l-aħwa ma neħħix il-ħajt ta' bejnietna permezz tal-maħfra biex toqgħod tiċċassa lejh mill-bogħod u tammirah forsi u tgħid mill-bogħod. Ħafirlek nubietek biex jidaħlek f'relazzjoni ġdida u intima miegħu. Bħalma ngħidu l-istess Alla ma takx il-ħajja mill-mewt, ma qajmekx mill-mewt biex tgħix kif qedtillek. Ma tak il-ħajja biex tgħix għalih. Jew biex nieħdu eżempju ieħor Alla ma liberakx mill-iskjavitu ta' Satana ħlief biex issir ukoll għaddej tiegħu. Mhux hekk l-istess il-maħfra. Lan mit-tmiem tal-maħfra hija ir-rikonċiljazzjoni. Qablu l-maħfra ma tneħħija ta' ħaġix ħażin minn għalqa. Imma mhux biex tibqa' vojta, biex fiha jitħawlu x-xitel u s-siġar tal-frott. Jew it-tneħħija ta' torba minn fuq art għal xiex mhux biex tibqa' vojta imma biex timbena bini ġdid u sabiħ. Mela l-mistoqsija irċevejt il-maħfra? Tista' tgħid li jien irċevejt il-maħfra mingħand Alla? Jekk iva, ersaqt leh u dħalt f'relazzjoni personali miegħu, bdejt mixja f'relazzjoni personali ma' Alla li ħafirlek jew le. L-aħwa qegħdin fl-aħħar tas-sena u kulħadd jagħmel New Year's Resolution. Għamlu riżoluzzjoni fil-bidu dis-sena. Alright, illi tieħdu relazzjoni tagħkom ma' Alla bis-serjetà, jew b'aktar serjetà. Illi ma tikkuntentawx li Alla ħafrilkom u tibqgħu il-bogħod, però jekk ma miltuwix tagħmluha tersqu viċin tiegħu u tgħidu jiena dis-sena ħanati relazzjoni tiegħi ma' Alla ħanti aktar importanza, ħanti aktar priorità. L-ikla tal-mulej mela ma tfakkarniex biss li Alla ħafrinna, vera ħafrinna, però tfakkarna wkoll li dan għamlu biex jirrikonċiljana miegħu, biex jidaħħalna f'relazzjoni miegħu personali u intima. Barka meraviljuża, x'ferħ, x'qabża ta' kwalità, żgur anke fil-maturità spiritwali tagħna nesperjenzaw. Jekk mhux biss nilqgħu ir-rigal tal-maħfra imma ngħaddu wkoll biex nibdew relazzjoni ma' dak li ħafrinna u dak li ħabna. Jum wara jum nimpenjaw ruħna biex di relazzjoni nsaħħuha, biex di relazzjoni inkabruha. Ma' dak Alla li ħabna u ta' il-libnu mal-maħfra ta' dnubietna.